kliem li jintuża biex jikseb rispett. L-akbar mass meeting. L-istejjer li rrakkontaw li l-uċuħ huma mexxin wara d-duluri. Fejn trid u meta trid int, Ġesu Kristu, diżonorevoli, maqtul bil-forka, tiġbor l-akbar mass meeting f'Malta tiegħek. Naqqax ġo moħħna dil-Kostituzzjoni bla klawsoli u tiġbid, bla diskussjoni, ja dittatur ħanin. Ja kriminali li ksirt il-liġijiet banali kollha biex kxift il-ħaq tad-dinja stramba tiegħek. Ja proletarju li sfidajt l-imperi biex bnejt bid-demm l-akbar istituzzjoni, kuxjenza li tkun sabet qabel fiċċet, fuq l-għolja taż-żebblieħ bla privileġġi. Waqaft il-Parlament fuq 12 l-idjota. Ma bżajtx mill-folla u rrid sal-aħħar sija tkun arroganti timidu li mewtek jibkuha biss il-mara li welditek, ministru li ħabbejt u ex prostituta. Islim għalik, diżonorevoli Kristu. Għalhekk imxiet warajk dil-gżira fqira? Għalhekk fil-falliment tal-ġrajja tiegħek lemħet il-falliment tal-kriżi tagħha. U bkew warajk il-blu u bkew il-ħomor. U mxiet il-minoranza u l-maġġoranza. Għax inti biss, diżonorevoli Kristu. Int biss f'dil-blata tħalt sa ġewwa fil-qlub tal-imġarbin. Int biss trid taqdu bla kliem tal-okkażjoni lil dal-poplu li qatt ma ċaħdek sissa. Dnubietna ma jiċħdukx. U bid-dnubietna trid tara fina n-nies li jemnu fik. Bluwatna ma jinsewkx. U fi bluwatna ta' ħomor u ta' blu trid tara frazza li refet l-ola post f'pajjiża għalik. Islim għalik, diżonorevoli Kristu. Iċ-ċittadini żgħar tal-poplu tiegħek jilagħbu l-logħba tal-privileġġjati. Jedew bil-Parlament u l-manifesti. Iżda aħna l-folol kbar li mxejna miegħek taħt uniformi skomda, blu jew ħamra, li ninżaw biss inkiss quddiemek, m'għandniex ħlief ġilda waħda li tajtna inti. Safrana lawn il-weġa. L-elezzjoni tirbaħa meta trid, f'kull kondizzjoni, għax il-votanti tiegħek nies li jbatu. Is-sada jerġgħu jilbsu l-blu jew l-aħmar biex jgħixu kif iridhom min jitmagħhom f'dil patrija li qatt ma kienet tagħhom. Islim għalik, diżonorevoli Kristu. Il-poeżija l-akbar mass meeting tolqotni qabel xejn minħabba l-mod kif titratta il-kelma. Il-kelma li hija il-materja prima tal-politiku, imma anki tal-poeta, tal-predikatur. F'din il-poeżija naraw kliem bħal onorevoli, Kostituzzjoni, Parlament. Kliem li jintuża biex jikseb rispett mill-poplu, però li kultant bl-istess użu istituzzjonali tiegħu ġie iddevalutat. Tilef is-sinifikat etiku, morali, it-tifsira tiegħu speċjalment fir-retorika politika. U allura dil-poeżija tagħmilni verament sensittiv bħala qarrej lejn il-kelma illi tista' anka tintuża kontra l-kelma. Tista' titlef l-iskop ewlieni fundamentali tagħha li tesprimi dak li verament qed iħoss l-individu billi tintuża biex twaqqa' kelma oħra biex taħbi flok biex tesprimi biex toħroġ sentiment
biex tinganna, biex tqarraq, biex timmanifesta bħala biċċa minn aġenda. Għalhekk l-akbar mass meeting tażel imbagħad minflok lill-onorevoli u lill-parlamentari u l-manifesti id-diżonorevoli. Hekk f'dil poeżija isejjaħlu Oliver lil Kristu, diżonorevoli, kriminali, dak illi bena il-parlament tiegħu fuq 12 l-idjota jgħid. Dan mhux sempliċiment gost bil-paradoss, imma jien naħseb li huwa twemmin veru fil-banalità, fis-sens oriġinali tal-kelma. Il-banalità tfisser mhux stupitaġni, imma l-iktar livell bażiku tal-oġġetti, tal-esperjenzi tagħna ta' kuljum, dak li normalment nittraskuraw billi kultant nibnu saffi ġodda ta' interessi fuq. Fil-poeżija Friġġieri jgħid ukoll li Kristu naqqax f'moħħna kostituzzjoni mingħajr klawsoli. Kostituzzjoni mingħajr tidwir, mingħajr tiġbid, u din hija bbażata fuq kuxjenza jgħid li tkun sabet qabel fiċċet. Kemm hu sabiħ il-kunċett ta' kostituzzjoni li m'għandix kliem. Il għaliex qabel il-kliem tiġi din l-istruttura, din il-kostituzzjoni interna magħmula minn ruħ illi intuittivament diġà taf x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, x'għandha tagħmel, x'inhi l-imġiba korretta. U allura mill-ġdid joħroġ dal-kunċett illi l-kliem jista' jqarraq. U da ma ninsewx huwa poeta li qed juża l-kelma f'ċerta sens kontra l-kelma, il-kelma li toħroġ minn ruħ muta kontra il-kelma illi tingħat biex tinganna lil dak li jkun. Il-kunċett ifakkar ukoll fil-prinċipju Agostinjan, nemmen biex nifhem, mhux l-ewwel nifhem u mbagħad nemmen. Sant Awustin dejjem kien jaqleb l-ordni kif nimmaġinaw li għandhom jiġu l-affarijiet. Mhux nitkellem biex nifhem, mhux nifhem biex mbagħad nemmen, l-ewwel nimxi b'mod intuittiv f'dak illi r-ruħ tiegħi diġà qed tgħidli li hu tajjeb. U f'Sant Awustin ukoll hemm il-kunċett ieħor interessanti illi meta tinterpreta abbażi li ta' dak li diġà qed tħoss li hu korrett. Ġifieri kważi it-tweġiba l-korrettezza tiġi qabel l-interpretazzjoni. Kellna ħafna figuri illi imxew b'dal mod u marru kontra il-kelma stabbilita, il-liġi. Mohandas Gandhi, Rosa Parks, Martin Luther King u tant oħrajn. Friġġieri kienu ħobbjajt u naħseb illi toħroġ ħafna f'dil poeżija, tista' tkun kriminal billi tkun konformi mal-liġi u mal-kelma istituzzjonalizzata. U tista' tkun moralment korrett meta inti tikser il-liġi. U dan huwa is-sens ta' sinifikat aktar profond mill-kelma li jiġi qabel il-kelma, sinifikat li l-kelma issegwih mhux tipprova toħolqu.